F'Malta il-ħwienet mhux meqjus essenzjali u l-istabbilimenti ta' divertiment kienu l-inqas li ħassew l-impatt negattiv tal-pandemija f'Diċembru fost il-pajjiżi membri kollha fl-Unjoni Ewropea. Ikkonfermat dan il-Gazzetta Kulħadd wara li wettqet analiżi għal perjodu ta' Diċembru bbażata fuq statistika mill-kumpanija Google fejn ta' kuljum tqabbel il-moviment ta' dawk li jużaw il-prodotti tagħha fis-smartphones mal-moviment li kien hemm qabel bdiet il-pandemija. Fil-fatt din l-informazzjoni tindika li fix-xahar tal-miliet sinonimu ħafna max-xiri tar-regali fost oħrajn, il-Maltin u l-Awċin marru fi ħwienet u f'postijiet ta' rikreazzjoni 13% aktar milli kienu marru qabel bdiet l-imxija. B'hekk din l-istatistika tkompli tikkonferma l-effetti pożittivi tal-miżuri li ħal-Gvern. Wara Malta kienu biss l-Ungerija, il-Portugal, id-Danimarka u l-Kroazja li kellhom aktar attività f'dawn in-negozji minn Diċembru tal-2019. L-Ungerija laħqu inqas minn nofs il-livell ta' Malta b'6% fil-waqt li l-Portugal kisbu 3% u d-Danimarka u l-Kroazja kisbu biss żieda ta' 2%. Intant mill-istess statistika joħroġ biċ-ċar li f'pajjiżi ferm akbar minn Malta bħal Ġermanja kien hemm tnaqqis ta' 14% fin-negozju meta kumparat mal-2019, mentri l-ar li marru kienu n-negozji fl-Awstrija fejn kien hemm tnaqqis ta' 38%. Madankollu dan ir-riżultat ferm pożittiv għal pajjiżna ma wasalx b'kombinazzjoni. Dan hekk kif il-kulħadd indika li wkoll f'Diċembru tal-2020 l-azzjendi Maltin kienu wkoll fl-aħjar sitwazzjoni fl-Unjoni Ewropea. Dan minkejja li dakinhar l-attività kienet 14% inqas milli kienet qabel bdiet il-pandemija. F'pajjiżi oħra bħal Slovenja li tnaqqis kien aktar minn 4 darbiet aktar minn dak ta' Malta b'60%. Dawn ir-riżultati għal pajjiżna huma prova oħra ċara tar-reżiljenza tal-ekonomija Maltija u s-saħħa tal-irkupru fil-konsum privat. Dan b'riżultat mal-għajnuna li ngħatat mill-Gvern Malti lill-familji u lin-negozji biex jibqgħu fuq saqajhom. Din l-għajnuna mill-Gvern ta' Roberta Bela fost oħrajn inkludiet it-tnaqqis ta' taxxi u żieda fil-benefiċċji fosthom il-Covid Weight Supplement li sa' Diċembru b'kollox laħħaq spiża ta' 653 miljun. Intant bħalissa l-Gvern Laburista qed jibqa' jkun ta' spalla għan-negozju u l-familja Maltin u Awċin. Dan fost oħrajn fis-sitwazzjoni ta' żieda fil-prezzijiet tal-enerġija u trasportazzjoni madwar l-Ewropa u d-dinja. Fil-waqt li madwar l-Ewropa l-familjiet jaffaċċjaw żieda medja ta' 18% fil-prezz tal-elettriku, pajjiżi bħal Spanja jkollhom żieda ta' xejn inqas minn 48%, f'Malta l-prezz baqa' stabbli. L-istess fejn jidħol il-prezz tal-fuel, f'Malta dan baqa' stabbli minkejja li madwar l-Unjoni Ewropea ġew irreġistrati żiediet anke ta' 28 ċenteżmu fil-litru jew aktar minn 20%. B'differenza, f'Malta tant issaħħet is-sitwazzjoni finanzjarja tal-familji li fit-tmien l-2021 laħqu livell rekord ta' depożiti mal-banek li qabes il-15 biljun għall-ewwel darba fl-istorja. Dan hu kważi d-doppju tal-livell ta' depożiti li kien hemm f'Marzu tal-2013 taħt l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista.